Bit-tema The Power Within ġiet imnedija l-kampanja edukattiva nazzjonali Pink October Movember bilan li tqajjem aktar kuxjenza dwar 5 tipi ta' kanċers differenti waqt li jinġabru fondi li se jkunu qed jintużaw fi proġetti ieħor pazjenti li għaddejjin mill-kura tal-kanċer. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat waqt li indirizzat konferenza fil-Belt Valletta qalet li tul dawn l-aħħar 10 snin din il-kampanja dejjem saret bilan li tħeġġeġ lin-nies jittestjaw lilhom infushom. Din is-sena l-kampanja li ispirata mill-idea li ssib is-seta tiegħek innifsek biex timxi l-qudiem se tenfasizza fuq kif il-5 kanċers jirrappreżentaw 5 turġien bħala l-modija ta' persuni morda bil-kanċer. Il-kampanja li għandha l-patroċinju tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono ġiet indirizzata minn diversi kelliema fosthom Danica Marmara, id-Direttur tal-Cancer Pathways, il-Professur Christopher Barbara, il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela, kif ukoll persuni li fihom il-kanċer. Tkellimna ma' Tony Kakija li għal dawn l-aħħar 20 sena ilu jikkumbatti l-marda tal-kanċer tal-prostata. Jiena prostate cancer patient ili 20 sena u nista' ngħid dejjem sibt support kemm minn naħa tal-relatives, minn ħbieb, minn nurses u anke mit-tobba li hija importanti u hawnhekk nixtieq ngħid ukoll li issa dal-waqt li ħanibdew għax is-support huwa importanti li dal-waqt ħanibdew il-Malta Male Cancer Association. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold spjegat lan speċifiku tal-kampanja għal din is-sena. The Power Within, kampanja ta' din is-sena u nemmen li se tkun kampanja oħra fejn mhux biss nagħlmu lin-nies u nedukaw il-poplu, imma wkoll niġbru l-flus biex kilba min irid inkomplu bil-proġett tagħna ta' Oncology in the Community fejn bis-saħħa tal-fondi li jinġabru nkunu qegħdin ngħinu lil min huwa għaddej mill-marda tal-kanċer billi permezz ta' dawn il-units li qegħdin nipprovdu ikunu jistgħu ikollhom anke kura ġewwa d-dar tagħhom.